Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Sister Teresa, insellimlek u nilqek għal programmi ieħor Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna. Insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Najdu din it-talba fl-imkien semmija l-preferita tal-di kienet tal-Qaddisa. U Alla tiegħi irtinqijat it-tama tiegħi fik biss. La darba inti tista' kollox ħajjoġbok nissel fruħi din il-virtu li nixtieq. U sabiex nikseb din il-grazzja mill-ħniena bla qis tiegħek, irrid intenni ta' sikwiet u Ġesu ta' qalb ħelwa wumli. Għamel lil qalbi bħal dik tiegħek. Eżis semmija inkomplu namlu attenzjoni kbira biex naraw din il-Qaddisa x'sejra tgħidilna llum. Qegħdin naqraw l-aħħar ħsibijiet li din il-Qaddisa tenniet b'tant imħabba 6 xhur biss qabel ma mietet. Smajnija kemm il-darba tgħidilna dak li jrid il-maħbub tiegħi Ġesu irridu jien. Naraw illum x'se niskopru mill-ġdid minn din il-Qaddisa. Qegħdin fil-31 ta' Wissu. U Pauline tgħidilna it-tabib l-anil reġa' ġie żura. U kif telaq Pauline tgħid qedtilha kieku kellek tmut għada ma kontx tibża li l-mewt tkun hekk qrib qalt li ukoll kieku kellu jkun il-lejla ma kontx nibża. Kont biss nintela bilena. Tintela bilena ta' semmija. Għax għal Teresa l-mewt ilaqa ma' Alla. Iżjed tard matul il-ġurnata, Teris ftit imnikta qalet li ma kuraġġ neħtieġ biex nagħmel is-sinjal tas-salib. Ħuti jitolbu. Alla tiegħi u reġgħet tenniet. Alla tiegħi ikollok ħniena minni qaltlu. Ma hemm xejn aktar xi ngħid. U Pauline tgħid b'dispjaċir. Ħriġt bil-kliem. Dalwaqt ikollna naraw din is-sodda vojta? X'niket ikun dan għalina? Qalt li, kieku kont minn flokok, kemm kont inkun ħinja. Dan qed tgħidu. Għax kieku minn flok kienet Pauline b'dik id-dbatija b'dak il-mard, kienet tkun ħinja li tara tittajjar lejn is-sema milli tibqa' fis-sodda marida. Imbagħad il-Qaddisa qalet. Għandi aptit li jagħmel tajja bħal ħajti kollha. Jien dejjem kilt bħal wieħed martri. Immissa qisni rrid niddevora kollox, inħossni qiegħda immut bil-ġuħ. Kemm kellha sofri Santa Veronika, qalet, għax tgħidilna Pauline din il-Qaddisa kienet qrat li din il-Qaddisa Santa Veronika kienet mietet bil-ġuħ. Wara xi jumejn, waħda mis-sorjiet qalet, kif qiegħda tifka Teris, tassew li tista' tmut illum. Teris qalet, xena kieku dan jiġri tassew. Pauline tgħid, kien wara nofsinhar, meta qaluli li kienet riqda imma hi fetħet għajnejha u qalt li oħti Pauline le minix, ejja nieħu gost kbir li nara lilek. U bil-mod bdiet tkellima billi tgħidilha kemm neħtieġ li nara l-ġubijiet tas-sema. Xejn ma jolqotni fuq din l-artoħ, xejn. U fil-ħin tal-matutin qalt li tgħid Pauline, lanqas jitwemmen
kif it-tamit kollha tiegħi ġew mitmuma. Meta kont naqra l-ktib ta' San Ġwan tas-Salib, tlabt bl-akbar ħerqa lill-Alla li jaħdem fija dak li qal dan il-qaddis, jiġifieri l-istess ħaġa daqs li kieku kelli nixxieħ sewwa li jgħid li fl-aħħar itemni malajr bl-imħabba u ġejt mismuha qalet. Fil-għaxija Therese, wara li ħarset fit-tul lejn l-istatwa tal-Verġni Mbirka, qalet: u min qatt seta' jivvinta lill-Verġni Mbirka min kemm inħobba. Badaret tajt lil Pauline: anka lilek ta' inti tħobbni u jien inħobbok ħafna oħt. Waqt li jarfitni li qabel sabiex tagħmel mortifikazzjoni kienet toqgħod taħseb fuq ħwejjeġ maħmuġa waqt li tkun tiekol, imbagħad is-suktat tgħidli: imma wara sibta ħaġa aktar sempliċi li noffri lill-Alla dak kollu li kont insib tajjeb fit-toma. U tkompli Therese: xi drabi kont nixtieq li nagħmel ikla tas-sew u kont nieħu emba u imbagħad boqqambit li kont nofrihom lill-Verġni Mbirka u wara kont nagħmel l-istess ħaġa mal-Bambin Ġesu u l-ikla tiegħi kienet tkun lesta qed tgħidilna. Deħlin fix-xahar ta' Settembru. L-aħħar xahar, għax fit-30 ta' Settembru dil-qaddisa mietet. Kien 1897. U fil-bidu ta' dan ix-xahar ta' Settembru, Therese deret ftit aktar kalma wara tbatijiet kbar li sofriet mit-22 sa' 27 ta' Wissu. Bdiet itteftef xi ħaġa tal-ikel u t-sijiet gwerrin kienu jaraw kif jagħmlula l-aptit billi jabbatula xi ikel jew ieħor. B'dana kollu, is-sintomi l-oħra kollha baqgħu juru li kienet miexja lejn il-mewt, qolbot ħafna, u bdiet tidher dgħajfa għall-aħħar f'saħħitha. Lanqas setet aktar tħarrek idejha sewwa, u kull min kien jolqotha ftit kien iġiegħla dbati b'uġigħ kbir. Fit-12 tax-xahar riġlejha bdew jintefħula, jumejn wara, it-tabib ma tajix aktar minn ġimagħtejn ħajja. Mill-21 il-qudiem bdiet tħossha dieħla fl-agonija u fil-fatt dan ġara fid-29 ta' Settembru lejliet il-mewt għażiża tagħha. B'dana kollu, Therese baqgħet dejjem sit tagħha nfisha kif jidher ċar mill-kliem li ġej. Kliema juri kemm soffriet. Bliema mħabba kienet qiegħda tistenna l-mewt u kif rebħet it-tentazzjonijiet qawwija kontra l-fidi bl-akbar kuraġġ. Għajnuna għaliha f'dawn il-ġlidiet ġewwinija tagħha kienu s-santi li kellha mdendlin mal-purtieri tas-sodda u fuq kollox l-istatwa tal-Verġni Mbirka. U f'nofs dan kollu Therese baqgħet turi l-karattru ħelu tagħha bid-tbissim u b'xi ċajta biex tferraħ l-oħrajn. Ta' siwi kbir
huma l-aħħar ħsibijiet li ħarġet bihom propju f'jum mewta, kif ukoll dak li kitbet uħta Pauline li hija Madre Agnese kienet qadet tikteb dak il-jum f'kull ħin, qalet f'dan il-jum glorjuż ta' uħtna il-qaddisa Santa Teresa. U qegħdin fit-2 ta' Settembru u passoltu Pauline iddur madwara tgħid qedtilha żgur li inti tmut f'xi festa, f'xi jum hekk ta' festa kbira. Qalt li oħt tkun festa sibiħa biżejjed minn nfisha il-mewt. Qatt ma kelli xewqa li mmut f'xi jum ta' festa speċjali. Żjed tard, Tereżin qalet lill-uħta Pauline, forsi kieku laħqu għaddew sentejn oħt minn meta dħalt hawn li Alla għamel li jieqa fit-tiġrib tiegħi ma' Sor Marija tal-Anġli hekk li stajt nikxfiha ruħi imma fl-aħħar farġitni ħafna. Din kienet il-majesta tagħha fin-novizzjat. Ġifieri wara l-mewt tal-qaddisa wkoll Sor Marija tal-Anġli reġa' ġiet magħżula bħala majesta tan-novizzi. Therese kienet mistħija ħafna meta ssib ruħha quddiem ħaddieħor. Kien minħabba fek li sabita ħaġa jibsa biex tiftaħ qalba mal-majestra tagħha fin-novizzjat u biex titlob il-permess ħalli tagħmel xi mortifikazzjoni għax kienet drawwa li s-sorijiet kull ġimgħa jagħmlu xi att ta' penitenza imsejħin mortifikazzjonijiet fil-ħin tal-ikel fir-refitorju. Din Therese tgħid: kien jiswili ħafna li noqgħod nitlob permess sabiex nagħmel xi mortifikazzjoni fir-refitorju għax kont timida u kont neħmar bil-mistħija. B'dana kollu bqajt fidila għal 2 mortifikazzjonijiet fil-ġimgħa. Meta ma bqajtx daqshekk timida tajthom attenzjoni inqas u kont ninsa dawn iż-2 mortifikazzjonijiet tajt aktar minn darba. Therese kienu kollha miġburin fil-kamra ta' uħtom Therese. U jirrakkuntawna dan li ġej li dunna konna qegħdin ngħidula li hi kienet il-kap tal-grupp u li kienet rebħet kull għadu. Ma kien fadlinna xejn nagħmlu ħlief li nimxu fuq il-passi tagħha. Bad b'ġest li kien magħruf sewwa fostna qed jgħidu daw l-aħwa. Edet idejha waħda fuq l-oħra ftit il-bot minn xulxin u qalet daqshekk fil-familja. Wara ftit bħalli kieku qiegħda xxerred xi ħaġa ssuktat inqis lili bħala liċken fost kulħadd. Għax għalkemm li żar fost l-aħwa martejn Therese fil-Monasteru tal-Lisieux kienet meqjusa minnhom u mill-kuġina Gwerin bħala l-kap tagħhom. Għax huma kienu jħarsu lejha bħala l-aktar waħda qaddisa fosthom. Iżdi fl-umiltà kbira tagħha kienet tħares lejha nfisha bħala liċken fost kulħadd. Imbagħad il-qaddisa qaltilhom ħuti: meta naċċettaw id-dwejjaq li nkunu nqasna f'xi ħaġa, Alla jerġa' jiġi mill-ewwel u jferraħna. U komplit tgħidilhom hekk dil-qaddisa. Offrejt it-tiġrib ġewwieni tiegħi kontra il-fidi għal wieħed imħallat magħna fil-familja li tilef il-fidi. Imbagħad bit-tnejda qalet: Ajva, nixtieq is-sema. ċarrat il-velu ta' din il-laqgħa kollha ħlewwa u Alla tiegħi qaltlu u ħudni miegħek tokroblu biex jieħodha magħha.
fit-3 ta' Settembru u Pauline tajt kont qiegħda narrafa dak li kienu qaluli dwar l-unuri mogħtija lil xi gżar tar-Russja fi Franza. Qalt li, oħt, dan lili ma jaġġibni xejn. Kellimni oħt lili fuq Alla, fuq l-eżempju tal-qaddisin, fuq dak kollu li huwa verità. Kienet kważi agonija Edi, ma redet tisma' xejn minn dak kollu li hu tad-dinja. Ma ridet biss tisma' min ikellima fuq Alla, fuq il-ġenna, fuq l-affarijiet spiritwali. Mbagħad Pauline tajtet, meta naħseb li qegħdin nieħdu ħsieb ta' qaddisa ċkejkna, qalt li pronta Teris. Tajjeb, wis aħjar, dana kollu, irrid li Alla jkun qal dan u mhux intom. U f'xi mument minnhom dawn l-aħwa jirrakkuntaw li fil-kunvent tagħhom stess kien hemm soru anzjana marida ħafna u bdew jgħidu kienet qiegħda ssir dejjem aktar fitta f'dak li kienet tkun trid. U l-infermieri kienu qegħdin igorru li kellhom dejjem joqogħdu għall-burdati tagħha. U Teris sema' dan kollu li qalu. U x'qalet? Nisimgħu eżis semmija x'qalet. Kemm kont inħossni miġbuda lejn dan kollu. Ġifieri li jkollha xi ħadd bi bżonnijiet u l-ħollu anke jekk tkun fitta qalet kemm kont inħossni miġbuda lejn dan kollu. Għaliex? Għax riedet toffri kollox lil Alla. Dak li qed jaraw ikraħ l-oħrajn fil-fatti tara sabiħ, taraħ teżor li tista' toffrih lil Alla. Kienet wisq paċenzjuża, ħanina din il-qaddisa tagħna. Qegħdin fl-4 ta' Settembru u Pauline tajt bdew jgħidu li Sor Stanislaw xi sister minn tagħhom di kienet issejħilha Anġlu lil Teris minħabba tbissim u żejl li kienet turija kull meta tkun qdieta f'xi ħaġa. U twieġeb Teris, huwa b'dan il-mod ħuti li jiena ħtaft lil Alla, huwa minħabba fek li għad inkun milquwa hekk tajjeb minn għandu fis-sema fis-sija ta' mewti. Ara, il-ġid li tkun għamilt mal-oħrajn jiġik tant ta' sollif fil-ħin ta' mewtek, speċi qed tgħidilna, bad qaltilhom. Jien ħini ħafna li meta nikol il-laħam idejjaqni daqshekk. Għax bekk żgur li ma nsib ebda gost fih. Kienet tiklu ġifieri volju ma tħobbux. Dejjem b'sakrifiċċju. Għax dawn kienu qegħdin jaraw kif jagħtuha daqsxejn laħam. U Pauline tajt, fil-waqt li kont ħirġa mill-infermerija biex immur fir-refitorju qalt li inħobbok oħt, inħobbok. Kienet is-sollif tagħha oħta Pauline ġveru. Kienet issiba fil-mumenti l-aktar diffiċli ta' ħajjitha.
nofsinhar meta beda jduq l-Anġelus staqsietni Teris, għandi niftaħ idejja weġibta, le, inti dajfa wisq ukoll biex tajt l-Anġelus. Sejjaħ lil Verġni Mbirka billi tgħidilha biss Verġni Marija. U hi qalet, Verġni Marija, inħobbok b'qalbi kollha. U uħta Ċelin qaltilha ejdilha li inti tħobba għalija wkoll. Mbagħad din Terezin żiedet kważi minn taħt l-sin iva għal Ċelin, għal Polina, għal Parrina, għal Lejon, għal Marja, Tziju, Tzija, għal Ġin, għal Ċkejken Roland u għal daw kollha li jiena nħobb. Ġifieri din lanqas felħet tgħid l-Anġelus u ġeluha semmi lista ta' ismijiet. U Polina nistidil qudiem tgħidilna din Terezin kellha btiet ta' xi kwalità ta' ikel, xi ħaġa sempliċi ħafna, u waħda minna qalet b'dan li Tziju. Meta rat li ġibniela dan l-ikel qalet hija ħaġa stramba ħafna li dan ikun tkun taf bih id-dinja ta'. Qalet hekk xi kienet taf li qegħdin jikdbu kull ma kienu qegħdin jgħidu x'vera. Ma tajt fl-aħħar mill-aħħar jien offrejtu lill-Alla. Għettela li ma kienieċ ħtija tiegħi, għax fil-fatt jien urejtum li ma kontx riddan, għaltila Poli, u weġbita billi ħadet il-plat żgħir din Terezin waqt li qalet, huwa offrut lill-Alla ma jgħod xejn aktar, ħajaħsbu li jridu l-oħrajn. U fil-ħin tal-matutin tgħid Polin qalt li reġgħet il-ħin kollu. O kemm inħobbu kotti Polin u bid-bissima ħelwa għamlet ftit forsa biex tkellimni u qalt li ngħidu xi ħaġa, tkun xi ħaġa xorta waħda, tkun xi tkun. U bdiet kieku taf. Qed tgħid Terezin kemm iħallini kalma l-ħsieb li dalwaqt semmur is-sema. Għalkemm jien ħinja ħafna ma nistax ngħid li qiegħda nġarrab xi ħaju tqanqiliet ta' ferħ kbir, le. U Polin tgħid staqsejta, tagħżel aktar li tmut milli li tgħix weġbitni, oħti Polin tiegħi ma nħobbx ħaġa aktar mill-oħra jien, ma nistax ngħid mal-ommi qaddisa tagħna Santa Teresa t'Avila immut għaliex ma mmutx, dak li Alla jrid aktar u jażel għalija dak huwa li joġobni l-aktar. Qed nifhmu eżis semmija, trid tfehmna li m'hemmx ħaġa li toġob lilha, dak li joġob l-Alla biss, u dak li joġob lill-Alla joġob lili. U jien imwint eżis semmija, joġobna biss dak li joġob lill-Alla tajt. U wasalna fil-5 ta' Settembru Polin tajt, staqsejta mela m'intix imnikta li se tħalli lill-mama ġifieri li se tħalli lili weġbitni. Le, kieku ma kienx hemm il-ħajja ta' dejjem u kieku iva, imma forsi hemm waħda u saħansitra għamlet enfasi qalet mhux forsi, żgur li hemm ħajja oħra. Staqsejta, jekk xi ħadd jgħidlek li se tmut f'daqqa waħda f'dan il-waqt, kont tibża weġbitni xena, kemm nixtieq li mmur. Qedtilha mela tagħżel aktar li tmut milli tgħix. Le lanqas xejn, kieku kelli nfiq qalet it-tobba kienu jħarsu lejja kollha mistaġba u jien kont ngħidilhom Sinjuri tobba, jiena ħinja li fiqt biex naqdi l-Alla għal aktar żmien fuq l-art la darba din hija rrieda tiegħu, sofrejt bħalli kieku kelli mmut. Ma ġara xejn, nerġa' nibdew kollox mill-bidu għal darba oħra. Kollox tixtieq dak li jixtieq Alla. U hawnhekk eżis semmija, din il-qaddisa qed turina ma nixbax ngħidilha jien, kemm hija akkanita mar-rieda t'Alla u kif smajna hu ta' spiss jistaqsuha, inti x'tagħżel kieku? Għad il-qaddisa m'hemmx għażla, l-għażla tagħha hija waħda. Nagħżel biss dak li jrid Alla għalija, anki jekk ma joġobnix ma naqbilx miegħu, imma bil-ferħ tbaxxi rasa u mimlija għena tagħmel biss dak li jrid minnha. Araw x'talim profond qed tallimna. Nippruvaw jien u int fuq l-eżempju ta' din il-qaddisa inħobbu u nħadnu bil-ferħ ir-rieda ta' Alla għalina. Nansellem u nirringrazzja lilek
li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel, I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share.